Ftit tal-jiem wara li tħabbar ftehim bejn id-Diviżjoni għat-Tindif u l-Manutenzjoni u 5 kunsilli lokali, dan il-ftehim diġà beda jħalli l-front. Il-ftehim li inkorpora fih il-lokalitajiet tal-Belt Valletta, Birkirkara, Marsa Xlok, Birżebbuġa u Żurieq huwa dwar proġett pilota fuq medda ta' 6 xhur li se jsaħħaħ l-effiċjenza tal-indafaq fit-toroq sekondarji. Dan l-istazzjon segwa ftit mill-ħidma li bdiet issir f'Birkirkara fejn innota mhux biss il-knis li kien qed isir f'diversi toroq residenzjali, iżda wkoll it-tneħħija ta' skart ikkunsidrat goff mill-istess postijiet. Fost oħrajn kien hemm ukoll qtuħ ta' ħaxix ħażin li jitla' taħt il-bankini li jekk jitħalla għal perjodu twil ta' żmien jaf joħloq ostaklu għal min ikun miexi. Fuq il-post kellimna mad-Direttur Ġenerali tad-Diviżjoni għat-Tindif u l-Manutenzjoni Ramon De Guara li nnota l-impenn tad-Diviżjoni li jmexxi biex tibqa' viċin il-komunità billi tipprovdi l-assistenza fejn ikun hemm bżonn mingħajr ma tindaħal f'xogħol il-kuntrattur imqabbad mill-Kunsill Lokali. Aħna rridu nkunu viċin il-komunità, viċin ir-residenti u għalhekk dan il-proġett pilota se jritina l-indikaturi biex wara s-6 xhur li ġejjin ser inkunu qegħdin navalwaw xi tkun it-triq il quddiem. Nagħmilha ċara li aħna m'għandna l-ebda intenzjoni li nieħdu bħala gvern, ġifieri bħala dipartiment tal-gvern, m'għandna l-ebda intenzjoni li nieħdu xogħol il-kuntrattur. Ramon De Guara nota li l-Gvern xorta waħda għandu d-dover li jgħin b'mezzi ulterjuri fejn ikun hemm bżonn u semma wkoll is-sentiment tal-pubbliku li laqa tajjeb dan il-proġett minkejja li għadu fl-istadji inizjali tiegħu. Dwar dan ħadna reazzjoni tas-Sindku ta' Birkirkara Joan De Bonogrek. U il-knis irrid isir importanti ħafna. Għan-nies ta' Birkirkara l-importanza l-indafa. Ifittxuha ħafna l-indafa il-qtuħ tal-ħaxix, jiġifieri dawk għalihom jissejjaħ ħmiġ. Issa ma da il-proġett pilota mixjin tajjeb ħafna. De Bonogrek żidet tgħid li x-xogħol ta' tindif li qed isir qiegħed ukoll jiġi sorveljat filwaqt li ringrazzjat lill-awtoritajiet u lil dawk kollha li għenu sabiex dan il-proġett isir f'din il-lokalità wkoll. Lilin minn Birkirkara d-Diviżjoni tat-Tindif u l-Manutenzjoni bdiet ukoll b'mod parallel b'tindif ieħor fil-lokalitajiet l-oħra parteċipi f'dan il-proġett pilota.